Ostlaktar etymologii comun în simuta termenul maltem decligiam el kelma grigameli, et viser asel jew asel helu. Dan li sem kien natal il-pajjiżna minħabba l-produzzjoni unika ta' asel minn speċi endemika ta' naħal li tgħix f'din il-gżira, fejn kien minħabba fek li nagħta tillaqam ta' art tal-asel. Għalhekk wieħed jista' jikkonkludi li l-produzzjoni tal-asel jew kif hini magħrufa l-apikultura tmur lura eluf ta' snin. Din it-tradizzjoni jidher li baqgħet ħajja matul is-snin f'pajjiżna, tantu hekk li llum stmat li hawn mal-200 persuna li trabbi n-naħal għalkemm mhux kollha jipproduċu l-asel għall-bejgħ. Huma varji raġunijiet għall-konsumatur Malti għandu jippreferi l-asel Malti jgħid l-uffiċjal agrikolu responsabbli mit-taqsima tal-apikultura Philip Camilleri. Aħna dejjem nirrekmandaw lill-pubbliku in ġenerali biex jagħżel asel ta' Malta minħabba diversi raġunijiet. L-ewwel nett meta inti qed tikkonsma asel ta' Malta, l-asel tkun taf li ġej mill-pajjiż tiegħek allura ma ħax dak iż-żmien biex jiġi minn barra allura dejjem qed tagħżel il-fresk. It-tieni nett meta inti qed tieħu asel ta' Malta fih il-palin ġo fih. U meta inti qed tieħu l-asel biex tilqa allerġija bħal hay fever u mart ieħor, inti tkun qed tieħu dak il-pollen li huwa adattat għall-pjanti li hawn Malta stess. Barra minn hekk l-asel Malti minħabba n-nixfa tagħna, n-nixfa li għandna f'pajjiżna. Il-fjura tagħna huma aktar fihom konċentrat ta' n-miraq tal-fjura. U għalhekk l-asel aktar konċentrat minn dak ta' barra lura. Camilleri spjega ma' One News kemm impressjoni żbaljata dik li għandhom ħafna Maltin. Li meta l-asel ikun maqut ma jkunx wieħed ġenwin. Nfassilżaw fuq wkoll, aħna l-Maltin għandna l-mentalità li asel maħlul huwa asel tajjeb biss. Fil-fatt li meta l-asel ikun maqut huwa speċi ta' ċertifikat li l-asel huwa ġenwin. Mhux bil-fors jista' jkun li asel imbabas jista' jkun li jaqgħod ukoll, però meta naraw asel maqut huwa asel tajjeb. Fit-tmiem din il-ġimgħa f'ġnien Romeo Romano Santa Venera se titella t-tieni edizzjoni tal-Fiera Maltija tal-Asel. Matul din il-fira daw kolla li se jattendu mhux biss se jkunu jistgħu jduqu l-aqwa asel Malti, imma wkoll se jkunu jistgħu jiddevertu bispettaklu li se jtella. Il-ġnien Romeo Romano għall-okkażjoni se jkun miftuħ kollu għal pubbliku fejn se titħaddem fost l-oħrajn waħda mill-ftit sinja li baqgħu jiffunzjonaw f'pajjiżna. Il-fiera s-sib tiftaħ fl-erba ta' ura nofsinhar sa tard fil-għaxija, fil-waqt il-ħadd tiftaħ fl-10 ta' filgħodu sas-6 ta' fil-għaxija.